Il-ħadd it-tajjeb. Illum 5 ta' Settembru, it-23 ħadd ta' żmien ta' matul is-sena. Nilqakom għal din l-ewwel qudiesa tal-ħadd matul ix-xahar ta' Settembru, immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi mill-Knisja tal-Vitorja f'Ħal-Qormi. Infakru li t-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-ħadd minn fuq il-website bkids.mt. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Insellem lilkom il-koll li qed issegwu din il-quddiesa permezz ta' TVM u social media wkoll, u lilkom il-koll preżenti hawnhekk f'din il-Knisja antika u għażiża tal-Vitorja, li hija Knisja tas-seklu 17 u proprju qegħdin 3 ijiem qabel il-festa li aħna niċċelebraw ta' twelid ta' Marija. Għalhekk aħna għandna f'qalbna ħafna din il-festa li hija għażiża għal Malta kollha u wkoll speċjalment anki għal hawnhekk. Niċċelebraw flimkien u din il-quddiesa tgħinna biex nitlu aktar tal-Ispirtu ta' Marija, biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Inti triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Inti l-ħajja li biha ngħixu fik mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-ola ta' smawiet u paċi flant l-bnedmin ta' rida tajba. Nfaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulli Alla s-Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulli Iben waħdini Ġesu Kristu,
u li Alla ħaruf talla bil-missier. Inti tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa tal-btana. Inti li qed fuq il-lemmin tal-missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, inti tajtna il-fidwa u għamiltna uliet adottivi tiegħek. Ħares bit-tieba lejn l-uliet eżiż tiegħek biex dawn kollha li jemmnu fi Kristu ikunu ħilsa tas-sew u jiksbu il-wirt ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Ejdu lil dawk qalbhom imbeżza, għamlu l-ħila la tibżawx. Araw, Alla tagħkom ġej jitħallas il-ħlas ta' Alla wasal. U stess ġej biex isalvakom. Imbagħad jinfetħu għajnejn l-omja, jinfetħu idnejn it-torox. Imbagħad it-sopp jaqbes bħala żiela u l-sien l-imbikma jinħal bil-ferħ. Iva, igelgel l-ilma fid-deżert u l-widien fix-xari. L-art maħruqa tinbidel fadira u l-art niexfa fejjun ta' ilma ġieri. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali. Faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Flimkien, faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Il-mulej iżomm kemmtu għal dejjem, jagħmel ħaq lil-maħqurin u jagħti l-ħobs lill-imġewħin. Il-mulej jeħles lill-imjasrin. Flimkien, faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Il-mulej jiftaħ għajnejn l-omja. Il-mulej jerfa lil-milwijin. Il-mulej jħobb lil-ġusti. Il-mulej ħares lil-barranin. Flimkien, faħħar ruħ tiegħi il-mulej. U jżomm lil-iltiem u lill-armla, imma lil-ħżiena iħarbtilhom triqathom. Il-mulej jisaltan għal dejjem, Alla tiegħek Sion, minn nisel għal nisel. Flimkien, faħħar ruħ tiegħi il-mulej. It-tieni qari. Qari mill-littra ta' San Ġagbu Apostlu. Ħuti, tħaltux il-fidi f'Ġesu Kristu, il-mulej tagħna tal-glorja, mal-ħarsien lejn l-uċuħ. Għax jekk fil-laqat tagħkom jidħol xi ħadd biċriket tad-deb subajħ u bil-bies il-ellex, imbagħad jidħol xi ħadd ieħor fqir liebes imċerċer. U intom idduru ma' dak bl-ilbies il-ellex u tgħidulu, int oqgħod komdu bil-qiegħda. Waqt li l-fqir tgħidulu, int oqgħod bil-wieqfa, jew oqgħod bil-qiegħda fuq il-mirfes ta' riġlejja. Ma jidrilkomx li tkunu qegħdin tagħmlu għażla bejnietkom u hekk issiru mħalfin qarrieqa. Isimgħu ħuti eżies. Mhux Alla kien li jagħżel lil foqra d-dinja biex jistanu fil-fidi u jsiru għerrieta tas-saltna li wiegħed lil dawk li jħobbuh. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lil Alla. Ġesu dar il-Galilija kollha jgħallem fis-sinagogi tagħhom,
ixandar l-Evanġelju tas-Saltna u jfejjaq kull xorta ta' mart u djofija fost il-poplu. Il-mulej ma'kom, qari mill-Evanġelju skont San Mark. Dak iż-żmien Ġesu telaq mill-inħawi tal-belt ta' Tir, għadda minn Sidon lejn il-Baħar tal-Galilija fl-inħawi tad-Dekapoli. U ġibulu wieħed trux u mbikkem u talbuh iqedlu idu fuqu. Ġesu ħarġu għalih waħdu minn qalb in-nies, daħal subbajh f'widnejh u messlu l-sienu bir-riq tiegħu. Imbagħad refa' għajnejh lejn is-sema, tniet tnejjida u qallu effata, jiġifieri infetaħ. U minnu fih widnejh infetħulu, l-irbit tal-sienu inħallu u qabad jitkellem sewwa. Ġesu wissihom biex ma jgħidu lil ħadd. Issa aktar ma wissihom aktar bdew ixandruh. U mimlijin bil-għaġeb bdew jgħidu kollox għamel tajjeb, jagħti smieħ lit-torox u l-kliem il-imbikmin. Il-kelma tal-mulej. Naħseb ħadd minna hawnhekk f'din il-Knisja ma jiftakar il-ġurnata tal-Magħmudija. Għaliex naħseb ħafna minna konna żgħar u anke ħafna minn dawn li segwuna skur. Imma ġieli attendejna ċelebrazzjoni tal-Magħmudija u fost il-riti differenti tal-Magħmudija hemm mument minnhom meta l-qassis qiegħed idu fuq il-widnejn u fuq il-fom tat-tarbija, xi ħaġa li ta' żmien tal-pandemija ma nistgħux nagħmluha ħabba l-miżuri għalissa. Ma r-rit normali huwa hekk li l-qassis qiegħed idejh fuq il-widnejn, fuq il-fom u jgħid Sidna Ġesu li ta' smieħ lit-torox u l-kelma lill-imbikmin jagħti lilek ukoll il-grazzja li ma ddumx ma tkun tista' tisma' il-kelma ta' Alla u tilqaħħa u tistqar f'ommok il-fidi tiegħek biex tfaħħar u ssebbaħ lil Alla l-Missier. Din hija dik li jgħid il-qassis propju f'dal mument fil-Magħmudija. U jekk naħsbu ftit nindunaw kemm hemm xebħ bejn dan u dak li smajna llum fl-Evanġelju skont San Mark, meta il-Ġesu ġabulu wieħed li ma kienx jisma', ma kienx jitkellem u talbuh iqedlu idu fuqu. U Ġesu fejqu bil-mod anki kif kienu dak iż-żmien Ġesu ġieli fejjaq b'kelma billi qal kelma biss. Ma hawnhekk ukoll qiegħed jidher fuqu u jgħidlu effata. Din il-kelma li tfisser infetaħ hija l-istess li hemm propju llum fir-rit tal-Magħmudija. U allura meta aħna naraw dan il-miraklu li għamel Ġesu, iktar milli nħarsu lejh biss bħala miraklu fost mirakli oħra li għamel Ġesu, xi ħaġa tal-għaġeb li kienet, imma naraw ukoll it-tifsira li għandha din il-ġrajja għal ħajjitna. U tfakkarna f'dak li sar propju fil-Magħmudija tagħna biex aħna nerġgħu nitolbu l-mulej din il-grazzja. L-ewwel nett li hu imiss bidejh lil widnejna biex nisimgħu il-kelma ta' Alla u jkollna widnejna miftuħa l-kelma tiegħu. U nilqawha u tkun din il-kelma illi tmexxina fil-ħajja tagħna.
U narfu anki l-kelma tal-Alla minn ħafna kliem ieħor, minn ħafna ħsejjes oħra ta' madwarna li jistgħu jihduna f'toroq żbaljati. Għalhekk jiftħilna aktar widnejna għall-kelma tiegħu għax hija kelma li tatina it-triq, il-verità u l-ħajja. Ukoll widnejna jiftħolna aktar għal xulxin biex aħna nidraw u nisimgħu aktar lil xulxin. Nafu kemm dan huwa bżonn fil-ħajja tagħna u kemm hawn nies anki li jgħixu waħedhom li jixtiequ ħafna min jismagħhom. U li tisma' ħafna drabi hija att ta' karità u karità kbira. U għalhekk li aħna narfu kif nisimgħu lil xulxin u nisimgħu wkoll dejjem din l-imħabba. Għalhekk Ġesu meta imissilna widnejna jgħinna biex nisimgħu aktar il-kelma ta' Alla u nisimgħu aktar lil xulxin. Imbagħad għandna bżonn aħna li Ġesu jmissu wkoll fomna. Biex aħna mill-fom tagħna infaħħru u nsebbħu lil Alla kif ngħidu propju hemmhekk fil-Magħmudija. U kemm huwa bżonn dan illi aħna l-kliem tagħna jkun dejjem ta' tifħir lil Alla. Speċjalment anke meta aħna l-esperjenza turina madwarna kemm il-darba niltaqgħu ma' kliem ta' tkasbir lil Alla. Għandna bżonn aħna li fomna jkun fom li jfaħħar lil Alla. Innutaw li dar raġel meta Ġesu fetaħlu fommu l-Evanġelju jgħid qabad jitkellem sewwa. Il-kontra ta' qabad jitkellem sewwa huwa qabad jitkellem ħażin. Dan qabad jitkellem sewwa. Jalla baqa' dejjem jitkellem sewwa. Maħna importanti li l-kliem tagħna ikun kliem ta' tifħir lil Alla. Ukoll kliem illi jistqar bla biża' dak li aħna nemmnu. Aħna m'għandniex nibżgħu nistqarru l-fidi tagħna u nagħmlu dan mingħajr biża'. U wkoll għal xiex għandu bżonn Ġesu jmissilna fomna biex aħna l-kliem tagħna jkun kliem li jagħmel il-ġid. Kliem ta' kuraġġ. Kliem li qatt ma jweġġa'. Imma kliem illi dejjem iġib il-ġid. U għalhekk innutaw kemm din il-ġraja tista' tgħinna għax tfakkarna li meta Ġesu jmiss widnejna u fomna jgħinna biex aħna widnejna u fomna jkunu skont kif irid Alla. Nixtieqkom tinnutaw li meta Ġesu ġie f'kuntatt ma' dar raġel li ma kienx jisma' u ma kienx jitkellem, kien jara ma. Ħadu waħdu. Hemm miktub ħarġu għalih waħdu minn qalb in-nies. Għaliex ħarġu waħdu minn qalb in-nies? Għaliex qalb in-nies kultant qalb il-folla. Nek li tisma' mhux dejjem huwa ta' ġid. Tisma' ħafna affarijiet. U anke l-kliem li jkun hemm qalb il-folla mhux dejjem ikun ta' ġid. U għalhekk meta ħadu waħdu Ġesu seta' ifejqu u jgħinu biex dak li jisma' ikun sewwa u biex dak li jgħid fommu ikun sewwa. Tolbu l-mulej illum din il-grazzja aħna u nirriflettu fuq dan il-miraklu tiegħu u niftakru f'dak li sar fil-Magħmudija ta' kull wieħed u waħda minna, nitolbu l-mulej biex jerġa' imissilna widnejna u fomna ħalli aħna nisimgħu aktar il-kelma ta' Alla bil-qalb u nisimgħu lil xulxin bl-imħabba. Ukoll fomna nfaħħru l-mulej, nisqarru la biża' l-fidi tagħna
u ngħidu dejjem kliem li jkun ta' ġid. Issa flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen fala wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art dak kollu li jidher u dak li ma jidherx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnissen minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissen mhux magħmul natura waħda mal-missier u biħsar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħaġġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verċu sar bniedem. Salbu ħanina bata taħt Ponzju Pilatu mietu tifnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-wiet skont il-kotba mqazza u tella s-semma u qiegħed fuq il-lemmin tal-missier u għandu jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-santna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li għat il-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben, li huma jqumu weġġa' flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti u fi knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nisqarma mutija waħda l-maħfra ta' tnubiet u nistenna l-qamma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Issa nresqu tal-bit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kummulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar il-kelma tiegħek lil ġnus kollha nitolbu. Għatina l-grazzja mulej li inti dejjem tiftħilna widnejna u fomna biex nistgħu nisimgħu l-kelma tiegħek u lil xulxin u biex nistgħu nfaħħru lilek bi kliemna u nagħmlu l-ġid lil xulxin nitolbu. Nitolbuk għal-morda kollha fid-djar tagħhom u fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, nitolbu għal dawk li għaddejjin minn tbatija fil-mart tagħhom biex inti tieqaf magħhom u tgħinhom dejjem nitolbu. Nitolbu biex aħna dejjem nożżu l-ħajja mill-ewwel mument tat-tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha u f'kull waqt tagħha nitolbu. Nitolbu biex aħna dejjem nuru rispett u mħabba lejn xulxin għax inħarsu lejn kull wieħed u waħda bħala xbija ta' Alla nitolbu. U nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti tilqaħħom fi ħdanek u tagħti l-faraġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Mulej Alla tagħna ilqa' talb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-missier li jista' kollox.
U Alla minnek ġej is-slim tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek. Għamel li bdil l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq lill-kobor tiegħek u li nħossu ruħna maqudin ħaġa waħda bit-tissib tagħna f'dan il-misteru qaddis bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nizzu ħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Huwa temm ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smawiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola ta' smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħebati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħa il-kalċi reġa' rat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. U mitċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaq fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubietna,
palma naħfru minnu ħati għalina, la daħannix fi tiġrib, biz eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħnina tijak il-paċi fi żmienna biex nkunu ħilsa dejjem mitnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi la tħares lejn tnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jintrid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja tina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li neħħi dnubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikra tal-ħaruf. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Mulej inti titma' lill-fidili tiegħek u tajjixhom bl-ikel tal-kelma tiegħek u bis-sagramenti tas-sema. Għammel bis-saħħa ta' donijek kbar, mogħtija lilna minn ibnek il-għażiż. Aħna nimxu l-qudiem sa ma nissieħbu għal dejjem miegħu fil-ħajja tiegħu u li jgħixu jsantan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum il-Knisja tal-Vitorja, iddedikata lil Marija Bambina li minna se nkunu qed inxandru wkoll il-Qudiesa ta' nhar il-Ħadd li ġej fil-jum tal-festa tagħha. Ta' min insemmu li din il-Knisja hija waħda mill-ħafna knejjes u kappelli li nsibu f'Ħalqormi u li għal xi żmien kienet magħrufa wkoll bħala tal-Foqqanija. Din il-Knisja x'aktar bdiet tinbena fis-sena 1657 u minħabba d-devozzjoni lejn Marija Bambina, speċjalment wara l-assedju l-kbir, meta bl-interċessjoni tal-Madonna l-Maltin rebħu fuq it-torok, din il-Knisja reġgħet inbniet u kienet lesta sal-1686. Il-kwadru titolar li juri l-Madonna tifla flimkien mal-ġenituri tagħha Sant'Anna u San Ġoakkin sar fis-sena 1890 minn Giuseppe Calì u kien tħallas bweda. Barra l-artal titolari insibu 4 artali oħra fil-ġnub iddedikati lil Santa Marija, San Pawl, San Nanart u San Turokku. F'din il-Knisja, il-festa ta' Marija Bambina tiġi ċċelebrata fl-ewwel Ħadd fuq it-8 ta' Settembru. Qabel intemmu din ix-xandira nfakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Nawguralkom il-kumplament tal-Ħadd it-tajjeb.